72 ex ħaddiem tal-Public Broadcasting Services illi qabel kienu jagħmlu parti mill-Korporazzjoni Telemalta se jitħallsu bejniethom 5,500,000 euro d-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali għal inġustizzi li sofrew fil-passat. Il-kwistjoni tratta skema ta' pensjoni li nħadmet għabbażi ta' ftehim kollettiv iffirmat fl-1976 Belgian Workers Union u Telemalta dak iż-żmien kellha magħha l-ħaddiema fil-qasam tax-xandir. Ma' TVM News, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu spjega illi b'dan il-ftehim Telemalta intrabtet li twaqqaf skema ta' pensjoni għall-impjegati tagħha simili għal dik li dak iż-żmien il-Gvern kien iħaddem għall-impjegati tiegħu. Żied jgħid illi bħala entità li iktar tard waqfet biex tmexxi xandir pubbliku, il-PBS wirtet dan l-obbligu kif ġie anke konfermat mill-Qorti Ċivili f'kawża li fetħu l-ħaddiema involuti. Sa issa saru ħlasijiet lil 50 ex ħaddiem tal-Public Broadcasting Services. L-arretrati dovuti li l-om tħalsu ta' madwar 3.7 miljon euro, ovvjament issa minn issa l-qoddim jibqaw jieħdu pensjoni tas servizz u l-pensjoni tas sigurtà soċjali bir-rata kif tiġi aġġustata. Issa baqa' madwar 22 każ oħra illi jinkludu 14 il-każ ta' persuni li sfortunatament illum huma mejta ma f'dak il-każ inkunu rridu nħarsu l-arretrati dovuti lill-werrieta tagħhom. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qali din l-iskema nħarġet b'riżultat ta' sentenza tal-qorti nqatet favur il-ħaddiema. Nasib li d-deċiżjoni tal-qorti għandha dejjem tiġi rispettata bħala gvern il-qajna dik id-deċiżjoni id-Dipartiment ċifdat li jagħmel ħlasijiet huwa kalkulat li jiġu bħalsa l-eks ħaddiema kollha u n-nefqa totali tlaħħaq madwar 5.5 miljun euro. Il-Ministru Falzon qal li b'dawn il-pagamenti il-Gvern qed iwettaq weda elettorali lis ġustizzja wkoll mal-eks ħaddiema tal-PBS.